l-infrastruttura. Il-Prim Ministru Robert Abela iddikjara li Għawdex għandu jibqa' ħieles mit-torrijiet. Intervistat mill-ġurnalist Gabriel Mifsud fuq Malta Daily, il-mexxej Laburista kien kategoriku meta mistoqsi dwar id-dikjarazzjoni tal-Kap Nazzjonalista dwar il-bini ta' torrijiet f'Għawdex. Dr. Abela saħaq li huwa kontra it-torrijiet f'Għawdex, iżda favur gżira ta' villaġġi. Dr. Abela ddikjara li b'dak li qed jipproponi l-kap tal-Oppożizzjoni mill-karatteristika ta' gżira bi 3 għoljiet għal Gbort irid li Għawdex tiġi gżira ta' 8 għoljiet. Intant lejlet sena skolastika ġdida, il-Prim Ministru qal li tul is-sajf saru 160 proġett ta' manutenzjoni fl-iskejjel f'Malta u f'Għawdex u ġew ingaġġati aktar minn 200 edukatur ġdid. Irrefera wkoll għall-intelligenza artifiċjali fl-edukazzjoni u nota kif din il-ġimgħa beda tqassim ta' 15,000 laptop ġdid lill-istudenti tas-sena 7, 8 u 9, miżura li qal li għandha tiġi estiża lil mill-istudenti tad-9 sena. Mistoqsi dwar l-maniġjar ta' traffiku fl-aktar ħinijiet impenjattivi, Dr. Abela semma pjan biex fit-toroq ikun hemm 80 uffiċjali inkarigati mill-kontroll tat traffiku fi 33 lokalità biex titnaqqas il-konġestjoni fit-toroq. Fakkar kif l-Istat qed jiffinanzja mal-4,000 vjaġġ għall-istudenti biex imorru l-iskola bit-trasport b'xejn. Fuq l-istess suġġett tat-toroq u trasport tal-massa, Dr. Abela ħabbar li l-esperti tal-kumpanija internazzjonali Arab se jkunu f'Malta biex ikomplu jiggwidaw lill-Gvern dwar il-proġett tal-metro. Fl-isfond tal-fatt li l-proġett jiswa l-biljuni u jieħu mal-20 sena biex isir, appella l-konverġenza politika fi proġett li jġib miegħu diversi sfidi imma li jista' jimmaterjalizza biex l-isfida ta' traffiku tkun indirizzata b'mod holistiku. Meta ġew diskussa l-ħaddiema barranin f'Malta, Dr. Abela semma il-Labour Migration Policy u qal li din ġabet kontroll fis-suq tax-xogħol. Qal li l-Labour Market Study ilu jsir mill-Jobs Plus għal diversi snin, tant u fost oħrajn li wassal biex ma jinġibux aktar xufiera tal-Y-plates u qed jitħallew jidħlu biss fis-setturi li hemm bżonn. Fakkar ukoll kif sa qawwissu 350 barrani tkeċċa minn Malta wara l-insabu ħadd li kisru liġi. F'dan l-isfond ħabbar li se titwaqqaf skwadra speċjalizzata f'żoni turistiċi biex titieħed azzjoni immedjata f'każijiet ta' persuni b'imġiba eċċessiva. Dr. Abela qal li Malta se tirrikonoxxi l-Palestina bħala stat fis-sigħat li ġejjin. Deċiżjoni diffiċli li ma saritx f'40 sena u li issa se sseħħ meta f'dawn il-jiem fi New York qed titlaqa l-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda. Il-Prim Ministru qal li ħares il-qudiem li l-fiduċja mogħtija min-nies li l-Partit Laburista tibqa' b'saħħitha. Enfasizza fuq l-umiltà u sostna li mhux intitolat għal xi dritt divin li jgverna bħalma qed jagħmel ħaddieħor. Iżda b'umiltà se jkompli jaħdem biex bl-esperjenza li għandu Gvern Laburista Malta tibqa' suċċess.